Ingliż ta' 21 sena li jismu ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti ġie akkużat li fost l-oħrajn għeddet jew darab lil numru ta' uffiċjali tal-pulizija li wettaq danni fil-lokap li kiser l-ordni pubblika u li mobdiex l-ordnijiet tal-pulizija. Kollox beda meta fil-lejl ta' bejn 8 u 9 ta' frar il-pulizija ġiet infurmata li persuna kienet qed iddejjaq lil xi persuni bl-aġir tagħha. Meta l-pulizija marru fuq il-post sabu lill-akkużat fis-sakra u approva jaħrab iżda l-pulizija irnexxiela tarrestah. L-aġir tiegħu baqa' ma tjiebx hekk kif saħansitra fil-lokab ta' daqqa ta' ras ġo tieqa tal-Perspex. Huwa kellu jittieħed l-isptar u wara ġie arrestat b'mandat ta' arrest mir-residenza li joqgħod fiha. L-akkużat ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti ordnat li jsir rapport ta' qabel is-sentenza minn probation officer u psikjatra forensiku u ħarġet ordni ta' trattament favur l-akkużat tul il-proċeduri. L-akkużat ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet fosthom li jiffirma kuljum flassa u li joħroġ biss bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Il-ħelsien mill-arrest ingħata fuq garanzija personali ta' €1000. Il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ wissiet lill-akkużat sabiex ma jitlifx triq ta' età daqshekk żgħira u notat li l-qorti qed ittieħed ċans li jirranġa ħajtu. Is-sentenza ser tingħata fit-2 ta' Marzu.